Kif spiċċat is-sena skolastika, ingħata bidu għar-raba edizzjoni tas-Summer Club, organizzat mill-Knisja ta' San Franġisk fil-Ħamrun. Vjaġġ sabiħ ta' kważi 3 xhur mimli entużjażmu u ferħ ta' tfal. Net News tkellem ma' Father Joseph Magro li huwa l-moħħ wara din l-inizjattiva sabiħa li bdiet 4 snin ilu. Kollox beda billi nieħdu ħsieb aħna nagħtu ħafna input u enerġija fil-quddiesa tad-disa tal-ħadd nagħmluha tfal. U minn hemmhekk imbagħad nibdet l-idea li ma' ħafna helpers li jibda jsir xi ħaġa anke fis-sajf biex nokkupawhom imma fl-istess ħin ukoll jieħdu pjaċir. U nħoloq dan is-Summer Club biex ikunu jkollhom attivitajiet li nibdew bil-quddiesa ta' 8:30 matul il-ġimgħa u mbagħad jibqgħu nitilgħu fuq jibdew il-games programs jieħalihom u nispiċċaw fis-9:30. Dan is-Summer Club isir kull nhar ta' Tlieta u Ħamis u jilqa' fih tfal tal-età ta' bejn l-4 snin u 11-il sena. Father Joseph Magro spjegalna kif fil-bidu tal-ġurnata it-tfal jattendu għal qudies li ssir fil-Knisja ta' San Franġisk fil-Ħamrun u wara l-qudies it-tfal jitilgħu lejn iċ-ċentru sabiex hemm tibda l-ġurnata tagħhom li tinkludi logħob, sfin u crafts. Naqsmuhom f'4 gruppi aħna. Kun hemm grupp fil-pool, grupp jagħmel l-outdoor games, grupp li kun qed japprepara żifna għaliex imbagħad aħna f'nofs Settembru l-grupp taż-żgħażagħ itella talent show allura tfal ikollhom opportunità wkoll li dak li qegħdin jippreparaw għalih jkunu jistgħu juru ħanka l-ġenituri tagħhom u wkoll ikun hemm klassi fejn kont isir il-crafts, cooking biex it-tfal ikollhom naqra varjetà anke waqt li qegħdin jagħmlu dawn l-affarijiet kollha f'dan in-nofsinhar. Minn żmien għal żmien jiġu organizzati diversi avvenimenti speċjali, inkluż barbecues għal ġenituri ta' tfal li attendu dan is-Summer Club. Blajnuna ta' ħafna volontira din l-inizjattiva saret possibbli, inizjattiva mimlija tagħlim nisrani, logħob u attivitajiet oħra. Filwaqt li tbissima ta' ferħ ta' tfal turi kemm din l-esperjenza hija waħda pożittiva u unika. Sodisfazzjon kbir, ikollok momenti li tajt għajjejt ħafna, speċajentina għall-essir ġifieri wara sena skolastika, ma nħuġ break, nerġa' nibda ma' tfal. Però meta tara il-ferħ fuq it-tfal, u hekk isek tinsa kollox u tajt iridu niġu lura hawnhekk. Ifhem, aħna tlieta l-ħamis vera nkunu hawn, però il-ħidma ma tkunx tlieta l-ħamis biss, il-ħidma tkun matul il-ġimgħa kollha biex jinħolqu dawn l-attivitajiet kollha. Desiree Grek, Net News.